Fil-katakezi tagħna llum eżisti xtaqt li nitkellmu ftit dwar ir-relazzjoni tagħna ma' Alla bħala uliet il-missier. U dinna nixtieq dil-katakezi li mhux ħatkun illum biss imma ħajkunna serje fihom. Nixtieq li nibdew minn fatt partikolari dwar Ġesu. Il-fatt li Ġesu ġie fid-dinja biex isalvana iva, u fil-proċess biex ngħidu hekk ta' dak kollu li huwa għamel, Ġesu ikkompli dak li Alla jibda fit-Testament il-Qadim li juri lilu nnifsu. F'Ġesu Alla jurina lilu nnifsu min hu eżatt, naraw li Alla jurina nnifsu bħala Trinità, u naraw il-Ġesu b'mod partikolari illi jurina il-wiċċ ta' Alla l-Missier, illi fih aħna naraw l-Missier. Din eżistijaj hija xi ħaġa li hija importanti li fil-mixja tagħna ta' nsara nirriflettu ftit dwarha. Dan mhuwiex ħalib għal min jibda, huwa ftit laħam għal min irid jimxi bis-serjetà wara Ġesu u jidħol biex nuża espressjoni ta' San Pawl fil-fond tal-misteru ta' Kristu. Dan li se nitkellmu dwaru hekk sejjer jiena naraw il-Ġesu propju minn dan l-aspett. Ġesu ġi biex jeħlisna mid-dnub, Ġesu biex jaħfer id-dnubiet tagħna, Ġesu ġi fija il-mar, Ġesu ġi xandar is-saltna ta' Alla, Ġesu ġi juri l-imħabba infinita ta' Alla. Ġesu ġi jurina wkoll il-wiċċ tal-Missier u dan ħanaraw fuq livelli differenti. Għandna bżonn eżistijaj niskopru l-Alla l-Missier fil-mixja tagħna. Għaliex propju meta l-apostli talbu lil Ġesu għallimna nitolbu u jagħtihom it-talba tal-missierna. Issa t-talba tal-missierna hemm ġiex modi kif inħarsu liha. Jew inħorsu liha bħala l-kontenut tat-talb tagħna, jiġifieri allura talba b'kontenut ta' xiex aħna għandna nitolbu, u fil-missierna naraw li għandna nitolbu 7 affarijiet: jitqaddes ismek, 2 tiġi saltnatek, 3 ikun li trid int kif is-sema fl-art, 4 ħobżna ta' kuljum matin ħallum, 5 aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, 6 iddaħħalniex fi tiġrib, 7 eħlisna minn kull deni. Araw is-7 petizzjonijiet li hemm fit-talba tal-missierna. X'ilhom ħarsu jibdan moti, u kien ħarsu liha minn aspett ieħor propju l-bidu tagħha meta jgħidulu missierna li inti fis-smawiet. Jiġifieri Ġesu għalkemm huma qalulu għallimna kif nitolbu, l-ewwel ħaġa li Ġesu u dawk huma s-7 affarijiet ta' kif jitolbu. Imma l-ewwel ħaġa li Ġesu jagħtina hija min aħna fit-talb. Mhux tant il-kif nitlob, x'talb ngħid, aħna għandna ħafna din il-mentalità li ma talba għandi ngħid, li ma talba jekk dit talba hija qawwija aktar mill-oħra allura ngħidin. Kemm il-darba aħna mmorru ħafna fuq il-kontenut tat-talb li għandu l-importanza tiegħu wkoll u Ġesu ma kienx jagħtihulna. Però Ġesu l-ewwel ħaġa importanti jagħtina mhux il-kif titlob imma min int meta titlob. Min int. U min int fit-talb, inti iben. Meta qed ngħidulu missierna, qegħdin ngħidu li jiena iben u flimkien mal-oħrajn aħna aħwa. U allura eżisti jekk it-talba tal-missierna biex ngħidlek hija waħda mill-affarijiet li meta il-fatt li Ġesu meta qalulu għallimna nitolbu jagħtihom il-missierna li tibda bil-missier tidħol biex ngħidu hekk fid-diversi momenti li Ġesu irid jurina lill-missier anke fit-talb. Ħanaraw ftit daqsxejn jeżisti anke ftit asserzjonijiet mill-kelma t'Alla u nirriflettu ftit fuqhom li juruna dil-verità li parti mill-missjoni ta' Ġesu kienet li jiġi jurina il-wiċċ tal-missier. Mod speċjali, imma mhux kollox, ħafna minn daw il-vrus li se nieħu naqsam magħkom l-Iskrittura huma moħuda mill-Evanġelju skont San Ġwan. Għax dan ir-raba evanġelista eżistijaj huwa partikolari fuq din ħaġa. Jurina diversi drabi Ġesu f'relazzjoni sieħa
mal-missier f'diversi momenti. Propju fil-bidu tiegħu dan l-Evanġelu hemm dak ngħidulu l-prologu. Jiġifieri huma numru ta' vrus li ishom introduzzjoni sħiħa l-Evanġelu li fihom insibu it-temi kollha illi l-Evanġelista mbagħad jieħu fil-Vanġelu. U waħda mill-ħafna affarijiet illi fil-prologu insibu propju San Ġwan kapitlu 1 vers 18 u nħeġġiġkom biex tieħdu nota ta' dawn il-vrus tal-Bibja li nkun qed nitkellem dwarhom għaliex huma essenzjali. Anke l-Bibja tagħkom żommuha dejjem meta tisimgħuni nitkellem għax ħafna drabi dak nitkellem kun mibni fuq il-kelma ta' Alla u nħeġġiġkom biex tħażuha ħalli tibqgħu tiftakruhom. Jieħdu nota mbagħad tħażu l-Bibja wara. Mela f'San Ġwan kapitlu 1 vers 18 l-Evanġelista jgħidilnek li l-Alla għadu ħadd ma rah imma għarrafunna l-iben il-waħdini ta' Alla li hu fiħdan il-missier. Ġifidina waħda mit-temi jeżisti li l-Vanġelu ta' San Ġwan għandu x'fettilkom il-prologu li jurina temi differenti illi se jitratta f'dal-Vanġelu. Issa eżisti din hija asserzjoni qawwija meta jgħid li l-Alla għadu ħadd ma rah għaliex fit-Testament il-Qadim Alla wara lilu nnifsu diversi drabi b'diversi modi, mod partikolari il-persuna ta' Mosè li għallut kien dak illi Alla kien jitkellem miegħu wiċċ wiċċ insibu fl-Iskrittura. Imma minkejja li insibu din l-espressjoni li Alla kien daqshekk intimu ma' Mosè, dak li se jurina Ġesu dwar Alla jissupera dak li urina Mosè dwar Alla. Tant jissupera, tanti hija rivelazzjoni profonda, tanti rivelazzjoni autentika, tanti hija il-ġenwinità ta' dak li Ġesu se jurina dwar Alla li San Ġwan jista' jgħid b'asserzjoni li Alla du ħadd ma rah imma rrafunna l-iben il-waħdini ta' Alla li hu fih dan il-missier. Ġesu hawnhekk qisu qiegħed fġuf il-missier, qiegħed fih danu li qiegħed iħares lejn il-missier u lilna hawnhekk ġie fid-dinja biex jarrafunna u jarrafunna inkwantu li huwa iben. Mela mhux jarrafunna biss kif ħanaraw b'sejjejt dwar il-missier, imma il-fatt sħiħ li huwa l-iben li ġej jkellimna dwar il-missier. Allura dwar dak kollu li huwa jagħmel bħala iben. U għalhekk anke l-qudiem f'dal-katekiżijiet sejrin naraw ftit propju xi affarijiet li Ġesu jagħmel bħala iben, ma speċjali fil-Vanġelu ta' San Ġwan ġew kollha ikomplu juruna r-relazzjoni tiegħu mal-missier, allura ikomplu juruna wiċċ il-missier. F'San Mattew kapitlu 11 vers 27 insibu silta oħra fejn titkellem minn din ir-realtà li jgħidilnek kollox dan Ġesu qed jgħidlek kollox kien moti lili minn missieri u ħadd ma jaraf lill-iben jekk mhux il-missier u ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux l-iben u dak li lilu l-iben irid jarafulu. Hawnhekk Ġesu wkoll qed jitkellem minn din l-intimità li hemm bejnu u bejn il-missier. Lill-iben ġifieri l-Ġesu ħadd ma jafuh li fil-missier. U l-missier ħadd ma jafuh li f'Ġesu l-iben. U lill-missier ħadd ma ħajkun jafu jekk mhux l-iben u dak li l-iben irid juri f'kelma oħra m'hemmx triq oħra għalant il-missier ħlief Ġesu. Ħadd ma jista' jurina fil-verità il-Alla veru jekk mhux Ġesu Kristu. U din eżisti hija asserzjoni qawwija immens. Fil-kuntest ma speċjali aħna ngħixu mal-Musulmani, mal-Buddisti, mal-Hindus, ma' reliġjoni differenti, xi drabi aħna l-insara aħna attakkati li aħna preżuntużi li minn aħna biex ngħidu r-reliġjon tagħna hija vera u tal-oħrajn mhijiex vera. Ma noqgħdu attenti anke minn diskors li jattakkawna b'dal mod jew min jipprova jagħmel ir-reliġjonijiet ishom kollha kemm huma l-istess, mhumiex l-istess eżistijej.
Aħna jekk nemnu minnu Ġesu mhuwiex bħal Budda, mhuwiex bħal Muhammed, mhuwiex bħal Konfuċju, mhux biex inkunu xi superjuri għall-oħrajn jew supervi u nippretendu anzi il-verità sieħa tagħmlek għaddej tal-oħrajn. Ma noqgħdu attenti le, l-Alla li nsibu fil-Koran huwa ħafna differenti minn dak Alla li wara lilu nnifsu f'Ġesu Kristu. Allah mhuwiex it-Trinità. Eżistijej. Allah mhuwiex it-Trinità. Il-Koran biss jinnega l-inkarnazzjoni tal-iben ta' Alla. M'għandniex l-istess viżjoni ta' Alla. Noqogħdu attenti għax xi kultant nqabdu f'diskors u ngħidu imma ara dak jista' jkun Musulman tajjeb u dak jista' jkun Nisrani ħażin. Vera, però ma jfisser xejn. Ma jfisser xejn. Ġifieri aħna rridu nfittxu l-verità kif inhi, mhux naqbdu persuna singola. Ġifieri ma naqbadx Musulman li jgħix tajjeb jew Musulman li jgħix ħażin u bih inwaqqa jew nibni l-Iżlam, jien ma naqbadx Nisrani jgħix tajjeb jew Nisrani jgħix ħażin u bih naqbad inwaqqa jew nibni Kristjaneżmu. Irridu nfittxu l-affarijiet kif inhuma biex nitkellmek b'mod oġġettiv eżistijej. Lilin minn każijiet, lilin minn individwi, lilin minn ċirkostanzi partikolari. Dan qed ngħidu x'aħna il-kelma tal-Alla tagħmilha ċara, ħadd ma jista' jara fil-Alla kif inhu minnu fil-verità lilin minn Ġesu Kristu. Ir-reliġjonijiet kollha jista' jkollhom xi ħiel anke veritajiet dwar Alla. Imma r-revelazzjoni sħiħa, ir-revelazzjoni definittiva biex ngħidlek l-immaġni perfetta ta' Alla insibuha biss f'Ġesu li jurina minnu l-missier fil-verità. San Ġwan, kapitlu 14 minn vers 8 sa vers 11, insibu silta biex ngħidu hekk li tista' tkun is-silta li tiftaħ daw il-katekeżijiet. Meta Ġesu fid-diskors li għamel fl-aħħar ikla tiegħu, diskors twil minn kapitlu 14 sa kapitlu 17 fl-aħħar ċena, f'mument minnu nsibu hekk Filippu jgħid lil Ġesu dak-kliem, mulejja, urina l-missier u jkun biżejjed għalina. Qabel ma nkompli nitkellem naqra l-vrus li jmiss ma kemm hija talba sabiħa ta' Filippu. Urina l-missier u jkun biżejjed għalina. Imma din għalfejn waslu biex qaluha. Għaliex Filippu saqsiru l-Ġesu di? Lut kienu jattakkaw il-Ġesu fuq il-missier. Eppure Filippu wieħed minn tal-qalba jgħidlu urjunna. Jiena nimmaġin se sejli Ġesu il-mod kif kien jitkellem dwar il-missier. Il-mod kif il-missier kien fiċ-ċentru dak li kien qed jgħid. Il-mod kif hu ġab ruħu dwar iben. Il-Filippu jgħidu isma' Ġesu urjunna dan il-missier u dan tant importanti għalik. Li għalina u biżejjed għax donna di iktar ħaġa importanti għalik. Urjunna, dan isek, meta tiltaqa' ma' xi ħadd, immaġina kieku inti qed toħroġ ma' tfajla jew ma' ġuvni qed tkun fil-bidu li qed tinnamraw tiddejtijaw. U din ħin kollu, ħanħu eżempju hekk ta' ħin kollu kelmek dwar il-kelb. Għax il-kelb, u kull darba li ta' maħħat kelmek dwar il-kelb, u jek turi u tgħidlek li fil-mobile sanda ritratti ta' dan il-kelb u tipprova turik xi ritratti tiegħu. Isma' laqqani miegħu dal-kelb. Kemm tħobbu, mamma mija, kemm importanti għalik. Ħal insir nafu ftit jiena semmejt kelb eżistija xi lum il-ġurnata fuq l-annimali jekk nitkellmu. Li daqshekk huma importanti fil-ħajja tagħna, mhux qed ngħid li ħażina, basta ma ħedux post il-bniedem. Jiena per se nħobbhom ħafna l-annimali. Rabbejt anke kelb jismu Marli nħobbu ħafna l-qalbi. Imma dan il-feeling illi ma Ġesu meta ssir tafu il-missier isir jixel. Il-missier isir xi ħadd ħafna importanti. Ma Ġesu meta ssir tafu ilaqqek jieħdok għand il-missier ma jsommokx għandu. U tant l-appost li kienu mitla ta' Ġesu illi kienu jafu x'kien is-sigriet ta' ħajtu. Il-missier. U għalhekk fl-aħħar mumenti qed jgħidlu isma' sa Ġesu wara daw 3 snin dal-mument daqshekk intim u l-aħħar ikla ma kinux jafu se jiġru fuq is-salib għadu. Bidru isma' urina l-missier. Ikun biżejjed għalina. Aħna qatt tlabni hekk il-Alla illi tini l-grazzja li nara fil-missier u jkun biżejjed għalija. Mhu xejn ħdejn
il-mart li għandi, ħdejn id-batija li għandi, ħdejn il-persekuzzjoni li għaddej minna. Imma li nara fil-Alla ikun bizzejiet għalija. Tanti ħaġa kbira, tanti ħaġa prezzjuża, tanti ħaġa intima, tanti ħaġa reali, tanti ħaġa li ħatibqa' dejjem. Il-grazzi kollha jispiċċaw mal-mewt tal-grazzi materjali, mal-grazzi spirituali, l-intimità malla, tibqa' l-eternità ma' bintijaj. Dal-laċ kemm għandna bżonn inħallu l-Ġesu, jaqabdilna dal-laċ. Ġesu xi jwieġeb? Ili daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix. Min ralili l-Missier. Kif tgħidli urina l-Missier? Ma temminx li jiena fil-Missier u l-Missier fija. Il-kliem ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi iżda l-Missier li jammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Emnuni jiena fil-Missier u l-Missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba dawn l-opri stess. Ġesu kważi Filippu jaħtfu. Ilu Filippu qed titlob din it-talba, ma għadek ma realizzajtx li da 3 snin magħkom. Ma realizzajtx li biex tara l-Missier tara lili, jekk rajt lilu, ġifieri kif nitkellem jien jitkellemu. Kif inħobb jien iħobbu. Kif inġibruh jien iġibruhu. Kif naħfer jien jaħferu. Kif infejjaq jien ifejjaqu. Kif makom jien makomu. Ġesu tant huwa ikona, tant huwa ġbija, mera perfetta tal-Missier, illi meta nħarsu lejh niraw eżatt il-karattru tal-Missier. Għalhekk Ġesu għall-uniku triq eżistej għalant il-Missier. Għaxu tant jafu, tantu intimu, tantu bħalu, illi jekk naraw lilu, naraw perfettament l-Missier. U allura ħana nabżon impoġġu l-ħarsa tagħna fuq Ġesu biex niskopru aktar. Il-Missier tagħna tas-sema huwa l-uniku triq. U Ġesu hawnhekk jgħid żewġ affarijiet. Ġesu jgħid illi l-opri li jagħmelu, l-emejjel li jagħmelu propju u għal-Missier li qed jagħmluhom fih, u jgħid li l-kliem li jgħidu ma jgħidx moħħi imma propju il-Missier, ġej mill-Missier. Fil-fatt jeżisti naraw illi Ġesu jurina l-Missier b'żewġ modi partikolari. Jurina il-Missier bl-emejjel tiegħu u jurina l-Missier bil-kelma tiegħu. Ħanaraw ftit. F'San Ġwan, kapitlu 5, vers 36, jgħidilnek: Iżda jien għandi xhieda akbar minn dik ta' Ġwanni, għax l-emejjel li tani l-Missier biex jintemmhom, jiġifieri dawk l-istess emejjel li jien qiegħed nagħmel jiġdu għalija li kien il-Missier li bagħtni. L-emejjel li qed jagħmel Ġesu kienu l-emejjel tal-fejqan, l-emejjel tas-sinjali, l-emejjel tal-qawmien mill-imwiet tal-Lażru pereżempju. Dak Ġesu li kien qed jagħmel, is-sinjali li kien qed jagħmel, l-opri tiegħu. Huma kollha opri li l-Missier bagħtu jagħmel, mela meta qed jagħmilhom qed jurina xi ħaġa dwar il-Missier. Il-Missier li rrid jagħtina ħajja ġdida. Meta jqajjem il-Lażru l-mowt, il-Missier li rrid jitmana meta jkattar il-ħobs, il-Missier li rrid jagħtina d-dawl meta jfejjaq l-għajnejn, il-Missier li qed għatanna laċċ meta jagħti jitkellem dwar laċċ mas-Samaritana, eżisti. Hekk l-emejjel kollha li Ġesu jagħmel jirriflettu xi ħaġa sabiħa dwar il-Missier tagħna. Meta il-ġesti ta' Ġesu huma wieħed mill-modi kif Ġesu jurina il-Missier. F'San Ġwan, kapitlu 10 wkoll vers 37 sa vers 38, jgħidilna din il-kelma: Jekk jien m'inhiex nagħmel l-emejjel ta' Missieri, l-ewwel qalilna l-emejjel li tani Missieri, no? Huma l-emejjel ta' Missieri huma tiegħu. Ġesu jiġi jagħmel dak li l-Missier jagħmel. Temnunix. Imma jekk qiegħed nagħmilhom, jekk ma temnux lili, ġifieri jekk ma toħdunix fuq kelmti, fuq dak li qed ngħidilkom, allaqas emnu minħabba l-emejjel. Emnu l-emejjel biex tkunu tafu u tarfu li l-Missier huwa fija u jiena fil-Missier.
Ġesu jagħmilha ħafna ċara l-isma' l-opri li qiegħed nagħmel huwa l-missier li batni biex nagħmilhom. U jekk intom m'intomx temnuni għall-kelma tiegħi, emnuni għall-inqas minħabba s-sinjali li qed nagħmel. Li hu l-missier li batni nagħmilhom u l-missier li jagħmilhom fija x'inhu l-missier għandna ħaġa waħda. Ovvjament l-ewwel ħaġa Ġesu li xtaq li aħna nemnuh għall-kelma tiegħu. Għall-kelma mhux għall-emejjel. Għal-kem Ġesu l-emejjel jużom, imma għal-kelma tiegħu. Fil-fatti, f'San Ġwan kapitlu 12, verus 49 sa 50 jidinnek. Għax jien meċċejn minn moħni, imma kien dak li batni ġifieri l-missier li ordnali xi ngħid u nitkellem. U jiena naf l-ordni tiegħu hija l-ħajja dejjem. Dak li ngħid jien ngħidu kif qalli il-missier. F'kapitlu 14, vers 24 dejjem ta' San Ġwan jidinnek il-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi ilma tal-missier il batni. Ġesu eżisti xtieq li aħna nemmnu l-kelma tiegħu għax hija l-kelma tal-missier. Mhijiex il-kelma li jivvintaw, mhijiex il-kelma li ġejja minn moħħu, mhix kelma li ġejja minnu ma kelma li huwa sema, kelma li huwa rċiva mingħand il-missier. Biex ngħidlek il-kliem ta' Ġesu allura jirrivelanna lill-missier. Ikellimna dwar il-missier. Issa dan ifisser li aħna allura l-kelma talla kif nilqgħu eżisti. Il-kelma ta' Ġesu ma nistgħux nilqgħuha bħala l-kelma ta' kull bniedem. U l-kelma li l-Papa tagħna tas-sema qiegħed jibatilna u allura ma nistgħux aħna ħallu għaddejja isu xejn mhu xejn jew nismgħuha bħal kull kelma oħra. Meta nwarbu l-kelma ta' Ġesu, inwarbu l-kelma tal-missier. Meta nilqgħu il-kelma ta' Ġesu, nilqgħu il-kelma tal-missier. Jalla eżistijej, hekk nibdew nirrealizzaw li qabel ma aħna insiru wlied irridu nħallu l-Ġesu jurina minnu dan il-missier li nsibuh fil-kliem ta' Ġesu u fl-emejjel ta' Ġesu.